Biss meta nkun man-nies ta' tamparna u nkun ma tal-klassi bdi jitkellmu qabel konna mmorru hemm u jsemmu daw il-clubs. Jiena lija Xejn. baħ, m'għandix idea x'kienu daw jiena qatt ma mort. Qatt ma kelli żmien immur. Dan night clubs u kienu morru discos u kienu morru Witeline dak iż-żmien u paċi veru da. Jiena lija jibdew jsemmu Stones u Eżgur. fejn huma. Kont immur jien. M'għandix idea, eżatt, jibdew jsemmu taf kif ta' ħafna clubs ta' qabel. U Styx u. U Styx, xejn zero, qatt ma mort jien. Taħseb hekk u tajt li. Imma fimni. Imma llum il-ġurnata it-tfal ishom kbar. Ġifieri kum ma bdejtx kmieni ma lħaqthomx daqshekk. U għawdejthom ħafna iktar it-tfal. Issa saru ishom mhux it-tfal. Ħbieb, għax niltaqgħu ħafna close, vera close. Allora isni ngħid all right, batejt. U iva. Ma gawdejtx daqsħadd ieħor biss. Qed ingawdi llum għax it-tfal ngawdihom ħafna iktar u nista' nitkellem magħhom u mhux bħala tfal ishom bħala kbar adulti.